Inselmilkom u nilqakom għal din l-intervista mal-Prim Ministru mexxej tal-Partit Laburista Dr. Robert Abela. Insellimlek Prim Ministru bonġi l-ewwel nett. Insellimlek kollin u nagħti l-ħadd it-tajjeb lil kulħadd. Bdejna sena ġdida u fil-messaġġ tiegħek għal bidu tas-sena inti sħaq dwar l-importanza li din is-sena niġġieldu l-mibeda. Dak li rajna jiġri propju f'din is-sena juri li ġraw episodji ta' min jistmerrom u juri li bdejna ftit fuq siq ħażina. Kemm għandek fiduċja li ħanaslu? So qed għaliex dak li assistejna liħ f'dal-aħħar ġranet ċertament li jħasbek. U jġibek in sintonija ma' realtà li hemm temi li forsi mhux kulħadd qed japprezzhom biżejjed. Jista' jkun m'hemmx awareness biżejjed. Nitkellmu fuq temi importanti ħafna bħal hate speech biex nagħti eżempju. U l-hate crimes b'mod mill-aktar ġenerali, ġifieri dawk it-tip ta' reati li jkunu xprunati minn mibeda li jkollok lejk karatteristika partikolari tal-individwu, jekk ikunx il-ġeneru, jekk tkunx ir-razza, jekk tkunx it-twemmin ta' dak illi jkun. Mbagħad tifhem li jinqala dal-episodju jew episodji kienu abbinati ma' xulxin, u mbagħad ikollok qisu konsensus kemm huwa kruċjali li nagħtu importanza għal dan it-temi. U fil-messaġġ tal-ewwel tas-sena semmejt tliet affarijiet. L-ewwel nett li m'hemmx post il-mibeda la fil-ħsieb tagħna, f'dak li jkun għaddej minn ġewwa fina, u anqas f'kidbietna. U li żgur li fl-azzjonijiet tagħna m'hemmx lok għal mibeda. U għalhekk kien ta' dispjaċir u ngħidha wkoll b'sens ta' rabja wkoll dak li assistejna għalih f'dawn l-aħħar ġranet illi iżomni milli nidħol fil-każ partikolari għaliex jekk nidħol fl-aspetti partikolari tal-każ partikolari u l-każijiet partikolari, nissogra li nippreġudika dak il-każijiet meta eventwalment jiġu quddiem il-qrati tagħna. Iżda m'hemmx dubju li kull wieħed u waħda minnha għandu fuqu element ta' responsabbiltà. Nsemmi il-proliferazzjoni tas social media li jfisser li kull wieħed u waħda minnha llum dak li jaħseb faċilment jitrasmettih pubblikament mela hemmhekk hemm fina sens kbir ta' responsabbiltà li rridu nkunu responsabbli ta' jemilna ta' dak li npoġġu fil-kitba u ta' dak li nistgħu ngħidu bil-vuċi tagħna wkoll. Issa bħala leġislaturi x'għamilna? Bħala gvern u bħala parlament. Għamilna ħafna jekk qed nitkellmu fuq il-ġlieda kontra l-vjolenza bbażi tal-ġeneru. Leġislattivament għamilna ħafna. Għandna unit fih dan il-korp tal-pulizija li hija imħarġa b'mod speċifiku u tilqa b'mod speċifiku għal dan it-tip ta' reati. Irratifikajna l-Konvenzjoni ta' Istanbul. Jekk qed nitkellmu fuq drittijiet ta' persuni LGBTIQ+, hemmhekk għamilna ħafna wkoll. Ġifieri bħal inizjattivi kemm fuq aspett leġislattiv, kemm fuq aspett organizzattiv, kemm dak li huwa enforcement għamilna ħafna, ma tagħmel kemm tagħmel qatt m'għamilt biżżejjed. Iżda iktar minn hekk, il-fatt li tagħmel il-bidliet leġislattivi, il-fatt li amministrattivament issaħħaħ lill korp tal-pulizija u dawk l-awtoritajiet kollha li jenforzaw. Kważi ma jkun ifisser xejn jekk ma jwassalx għal bidla fil-kultura. Il-bidla fil-mod li kull wieħed u waħda minnha il-ħoss li għandu jġib ruħu fiha. Bidla fil-kultura u bidla fl-attitudni ta' kull wieħed u waħda minnha. Però rrid inkun ġust u oġġettiv dak li ngħid. Dak li ġara fl-aħħar jiem għajjem sens ta' dispjaċir u forsi iktar minn hekk sens ta' rabja. Għaliex? Għaliex dak li seħħ żgur mhux rappreżentattiv tas-soċjetà Maltija. U għalhekk li kien hemm dak is-sens ta' adab ta' rabja anke fil-viġil li mort għalija flimkien mal-idea wkoll tħoss da sens. Kien hemm sens ta' dieqa imma sens ta' rabja wkoll. Għaliex dak li ġara tappan, dak li verament hija rappreżentattiva s-soċjetà Maltija. Żgur li s-soċjetà Maltija ma tħaddanx dak li ġara, anzi, is-sens ta' rabja li kien hemm juri kemm dak li ġara mhux kompatibbli mal-valuri sbieħ li tħaddan is-soċjetà Maltija. U għaliex ħassejt li kelli nattendi għal dik il-viġel għaliex l-ewwel nett żgur li rridu nibagħtu messaġġ b'saħħtu li dak li ġara mhuwiex aċċettabbli fis-soċjetà tagħna. Dak huwa l-minimu l-ovvju. Imma iżda t-tieni messaġġ li xtaqt li jintbagħat kien illi se nikkumbattu bis-saħħa biex dak li ġara ma jerġax iseħħ. Għamilna ħafna, fadal xi jsir. Żgur li mhux aċċettabbli fis-soċjetà tagħna li jkollok dan it-tip ta' reati u li s-soċjetà tibqa' siekta dwarhom. Żgur li ma nistgħux naċċettaw aħna illi xi ħadd f'dan il-pajjiż ma jħossux
sigur kemm għandu jħossu, sigur daqs ħadd ieħor. Minħabba l-orjentazzjoni sessuali tiegħu, minħabba l-ġeneru tiegħu, minħabba twemmin tiegħu, minħabba l-kulur tal-ġilda, r-razza. Dik żgur xi ħaġa li mhix aċċettabbli għalina għal daqstant jien x'nemmen. Nemmen f'soċjetà li tħaddan il-valur tal-imħabba, il-valur tal-rispett reċiproku lejn xulxin. Nemmen f'soċjetà illi tipproduċi nies u tiċċelebra nies bħal Viktor Kalvanja. Il-Viktor kelli l-privileġġ li sirt nafu fil-ħidma li konna nagħmlu fiħdan l-organizzazzjoni ta' Puttinu Cares. U dil-ġimgħa kelli l-opportunità nilqa' persuna ħabib tiegħi ġewwa l-uffiċċju tiegħi li ħdimna wkoll ħafna fiħdan Puttinu Cares li sfortunatament tilef it-tifla tiegħu teta' żgħira. U beda jitkellem dwar Viktor. U għalli l-ewwel darba li sirtna fil-Viktor kien meta ħadd it-tifla tiegħi għandu, għallu kien blant fl-assessment jew għalli kif dejjem kien. Għallu m'għandix aktar minn 3 xhur ħajja. Għalli imma bid-dedikazzjoni tiegħu dak it-3 xhur ġeb bidhom għal 2 u nofs ta' ħajja. Għallu għalina kien ifisser li rbaħna tant żmien li stajna ngawdu t-tifla. U dak l-esperjenza tiegħi li kelli ma' Viktor niftakarni f'laqat li kien ikollna flimkien fi ħdan Puttinu tara s-sens ta' mħabba li għandu li kellu lejn it-tfal. Telfa kbira. U mbagħad kellna l-opportunitajiet ukoll li meta ħtart Prim Ministru li komplejna naħdmu fuq proġetti ta' Puttinu Cares kemm f'Malta lokalment kif ukoll barra minn pajjiżna u hemm tara is-sens ta' impenn ta' dedikazzjoni li kellu lejn it-tfal u l-orgolju lejn il-professjoni tiegħu ukoll. Naturalment, naħseb qed nkun qed nesprimi s-sentiment ta' kulħadd li jgħid kemm nixtiequ li Viktor għadu magħna. Imissa sta għal kull wieħed u waħda minna li il-legat li ħalla Viktor ma jiġix nieqes miegħu ma dak il-legat irid jibqa' ħaj. U kif se jibqa' ħaj? Ħajibqa' ħaj billi inkattru l-valur tal-imħabba li hu kellu lejn it-tfal u li dal-valur tant importanti nuruh ma' kull wieħed u waħda minna, ma' għajrna, mal-proxmu tagħna. L-istess bl-appoġġ bis-sostenn li nagħtu nibqgħu nagħtu lil Puttinu Cares. Hemmhekk inżommu ħaj il-legat tiegħu. Din lezzjoni li dejjem tallimt minn nies bħal Viktor kienet l-importanza tar-rispett. U forsi tgħid li ma huwa valur sempliċi, ma huwa valur daqstant ieħor importanti. U għalhekk li nagħmel dal-appell deħlin ukoll fix-xhur li ġejjin se jkollna elezzjoni ġenerali dan huwa mhuwiex sigriet, ejja nibqgħu nuru dan il-valur ta' rispett lejn xulxin ejja niddialogaw l-idejat, ejja nħabbtu l-idejat, nuru minn għandu l-aqwa idejat tal-pajjiż imma nagħmlu f'sens ta' rispett reċiproku lejn xulxin. Kważi sentejn wara Prim Ministru bħal komplement tad-dinja għadna niġġieldu ma' pandemija. X'inhu huma l-passi li issa li qed tistenna li ħajkollhom jittieħdu fil-futur? Fl-aħħar ġimgħat għamilt bosta appelli sabiex kulħadd jikkonkorri għat-teħid tal-booster. U minn hawn illum issa nixtieq nirringrazzja lil dak il-ħafna, lil dak l-20,000 filli ikkonkorrew u ħadu l-booster dose tagħhom. Nirringrazzja wkoll lil dawk il-ħafna li forsi għall-bidu kienu ħadu deċiżjoni li ma jeħdux il-vaċċin u f'dal aħħar ġimgħat bidlu rrivedew dik id-deċiżjoni u resqu ħadu l-vaċċin. Grazzi wkoll tmur lil dawk l-eluf ta' ġenituri illi iddeċidew li jipproteġu lil uliedhom minuri billi jagħtuhom il-vaċċin. Dik id-deċiżjoni tal-ġenituri ipproteġiet il-uliedhom. U d-deċiżjoni li ħadu dawk l-20,000 ta' persuni illi jikkonkorru għal-vaċċin fisret u l-booster dose naturalment, fisret illi ipproteġew lilhom infushom imma ipproteġew ukoll is-soċjetà b'mod ġenerali, lin-nies kollha ta' madwarhom. U kif nafu pajjiżna sa mill-bidunet, jiġifieri meta qed nitkellmu bdejna bil-programm ta' tilqim f'Jannar tas-sena l-għaddiet issilna sena inlaqmu n-nies. F'27 ta' Diċembru tal-2020 kien tal-2020 ekku kien wasal il-vaċċin, ħadd ieħor kien qalilna li ħajasal f'April u aħna għadna ħajasal f'Jannar u ġibni f'Diċembru ta' qabel. Għalunna wkoll ħajkollna ftit dożi. Għalunna ħajkollna 40,000 biss kienu qalu. Jiġifieri naraw ir-rata l-ammont ta' tilqimiet li tajna llum li jaqbessew il-miljun doża mal-miljun mit-telf skorruti. Tara daqsxejn id-differenza bejn min jitkellem bla ma jkun oġġettiv u ma jkollux il-fatti fidejh għal min jaħdem verament biex jipproteġi il-poplu Malti. Però kif kellna l-ogħla rata ta' vaċċinazzjoni mhux biss fl-Unjoni Ewropea ma madwar id-dinja wkoll l-ogħla rata ta' vaċċinazzjoni. Hekk ukoll fil-amministrazzjoni tal-booster dose qed inkunu effiċjenti immens. U dan għal xiex? Tgħidli saħħa tal-gvern ngħid bis-saħħa
ta' dak il-ħaddiema dedikatissimi li jaħdmu fil-qasam tas-saħħa pubblika. U x'rajna? Fil-festi tal-miliet fl-ewwel tas-sena rajna nies dedikati li minn hawn sinċerament nirringrazzjahom fisem il-poplu Malti u nsellmilhom tad-dedikazzjoni tagħhom. Li ma ġewx festi għalihom, imma d-deċiżjoni tagħhom kienet li jibqgħu jipproteġu lill-poplu Malti billi jmorru fuq il-post tax-xogħol, ilaqmu lin-nies, ma kienx hemm ħdud, ma kienx hemm festi, baqgħu għaddejjin u kien bekk bis-saħħa wkoll tal-konkorrenza tal-poplu li flimkien nemmen li anke din il-fażi tat-teħid tal-booster dose kienet waħda ta' suċċess. Iżda fadal. U għalhekk nerġa' ntenni dal-appell lil kull min għadu maħax il-booster dose biex imur u jikkonkorri u jieħu l-booster dose. Lil dak il-ġenituri li forsi għadhom qegħdin jaħsbuha jekk ilaqmux l-tfal tagħhom jew le, nagħmilhom kuraġġ ipproteġu l-tfal tagħkom. U għamlu l-kuraġġ u għatu il-vaċċin l-tfal tagħkom. Issa tgħidli ma x'differenza ġab il-vaċċin u l-booster dose allura? Differenza enormi. Ħan nagħmel referenza għal dak li konna fih bħal issa sena ilu. Ir-realtà turik li kellna inqas każijiet ta' infezzjoni. Iżda in-numru ta' persuni li kienu qed jirċievu il-kura intensiva ġewwa l-isptar tagħna kien numru ta' drabi iżjed milli huwa llum. Mela m'hemmx dubju li l-vaċċin qed jaħdem. U naħseb dan dal-fatt mhux biss xjentifiku ma oġġett fattwali li tista' taraħ quddiem għajnejk għax in-numri ma jikdbux. In-numri ta' persuni li llum qegħdin fl-ITU u x'kellna s-sena li għaddiet għasem paragun bejniethom. Imma iktar minn hekk it-teħid tal-vaċċin u tal-booster dose għenna biex stajna nadottaw strateġija differenti. Ħammorru għal Marzu tal-2020, ma kenniex il-vaċċin dakinhar, u allura l-istrateġija hemmhekk kienet li bil-fors biex nipproteġu s-saħħa tan-nies kellna ndaħlu miżuri restrittivi u miżuri li kienu bsin. Bil-vaċċin l-approach qed ikun wieħed differenti, billi qed inżidu l-immunità fil-komunità u dik qed nagħmluha bit-teħid tal-vaċċin. Bil-fatt li n-nies huma mlaqma ma kienx hemm għalfejn inżidu restrizzjonijiet ibsin. Il-ftit li żidna kienu minimi. Imma x'ġara madwar l-Ewropa. Insemmi pajjiżi membri fl-Unjoni Ewropea. M'hemmx għalfejn qed insemmi l-isem partikolari tal-pajjiż, wieħed mill-pajjiżi għamel lockdown ta' 4 ġimgħat. Għaliex in-nies tiegħu ma rridux jikkonkorru għal vaċċin u kell eksplużjoni fir-rata ta' infezzjonijiet, fir-rata ta' persuni li qed jieħdu kura intensiva u fir-rata ta' mortalità. Dawk huma realtajiet li hemm madwarna u bis-saħħa tal-vaċċin aħna stajna nadottaw din l-istrateġija differenti. U jekk inkomplu nieħdu l-booster u jekk dawk li għadhom ma tlaqmux jiddeċiedu li jitlaqmu, hemmhekk nemmen li nistgħu nkomplu b'din l-istrateġija. X'għandna vantaġġ tagħna llum li nafu żjed dwar il-virus, nafu dwar l-effetti negattivi tiegħu u nafu wkoll li bis-saħħa tax-xjenza u bis-saħħa tal-vaċċin l-aktar effetti negattivi qed jirnexxilna nilqgħu għalihom. Dak huwa fatt xjentifiku u fattwali ukoll. U ftit tal-jiem oħra issa fi 17 ta' Jannar allura id-deċiżjonijiet li ħabbru l-awtoritajiet tas-saħħa ftit tal-jiem ilu jfissru li se nkunu qed nibagħtu sinjal ta' saħħa akbar lill-vaċċin. Issa tgħidli stajna evitajna li nagħmluha, il-probabbiltà kien ikun ifisser li jkollna nżidu l-miżuri restrittivi. U għalhekk ir-realtà mbagħad tittieħu dat tip ta' deċiżjonijiet. X'tagħmel? Tmur għal żieda fil-miżuri restrittivi, tfarrak il-ħajja soċjali tan-nies, tnaqqas mill-libertajiet tan-nies, jew taċċenna fuq l-importanza tal-vaċċin. U d-deċiżjoni tagħna kienet illi ġala darba għandna lodda biex illum inżidu l-immunità fil-komunità, ma tkunx tagħmel sens illi l-protezzjoni tan-nies tagħmilha billi tdaħħal miżuri restrittivi, billi tagħlaq attivitajiet kummerċjali, billi tagħlaq ristoranti jew tirrestrinġi l-attività kummerċjali. Mett inti għandek di lodda xjentifika tant importanti li għamlet differenza kompleta fil-mod kif wieħed jista' jilqa' għal din il-pandemija. Il-vaċċin x'tagħna? Tagħna sajf ta' xogħol, tagħna ħarifa ta' xogħol. L-importanza issa li l-bqija tax-xitwa tkun waħda li tkun aħjar minn dik illi kellna xurilu u b'mod partikolari li r-rebbija tkun waħda ħafna aħjar minn dak li kellna fix-xhur illi għaddew. U tgħidli għal xiex, għaliex bekk issostni l-kupru ekonomiku, bekk tipproteġi l-ħajja soċjali tan-nies
u bekk li tipproteġi fuq kollox il-ħajja u tas-saħħa tan-nies, is-saħħa tan-nies. Semmejt l-irkupru ekonomiku, l-pandemija rajnija ġib impatt ekonomiku kbir madwar id-dinja, qegħdin naraw l-isfidi fil-prezzijiet tat-trasport, tal-fuel, sfidi fil-prezzijiet tal-enerġija. Ma tibżax li dawn ser ixekklu l-irkupru ta' pajjiżna? X'qed jiġri madwar id-dinja tisegwih kulħadd fuq l-aħbarijiet. U għandek realtà li kważi mhux li kważi li tixxokjak, jiġifieri jekk tara biss iż-żieda waħedha fil-prezzijiet tal-enerġija li qed jesperjenzaw numru ta' pajjiżi u żieda fil-fuels. Taf x'pressjoni u piżijiet qed tixħed fuq il-familji u partikolarment fuq il-pensjonanti. Enormi. Issa aħna l-isfidi u dak li qed naraw jiġri madwarna bil-fors irridu nitkellmu dwarhom. Imma nitkellmu dwarhom b'mod differenti minn kif kienu jagħmlu ta' qabilna. Ta' qabilna kienu jużaw ix-xena internazzjonali, dak li jiġri fix-xena internazzjonali bħala pretest biex jixħtu l-piżijiet fuq in-nies. Aħna bil-kontra. Naraw x'qed jiġri fuq skala internazzjonali, nifmu li pajjiżna l-kemm ġeografikament pajjiżna hija gżira maqtuha, imma l-impatti ta' xiġri fuq barra aħna maħniex ċirkondati ġo bozza u neċessarjament jolqtu lilna. Imma dak l-effetti li naraw li qed jiġri fuq barra, mbagħad naraw biex nagħmlu minn kollox biex inħarsu lin-nies tagħna, nipproteġu lin-nies tagħna mill-effetti negattivi tagħhom. U nemmen li il-prinċipju ewlieni li tlaqna bih minn Marzu tal-2020 kien wieħed illi namlu sejħla li trid oxra libsa protettiva, kuxin protettiv madwar in-nies biex biżejjed kienu għaddejjem il-pressjonijiet tal-pandemija fuq livell mediku u psikoloġiku, imma f'dak li jolqot l-effetti ekonomiċi, l-effetti fuq il-kwalità tal-ħajja, nipproteġuhom kemm jista' jkun. U tgħidli kif għamilna? Ħdimna nemmen b'żewġ approaches. L-ewwel nett li l-impatt ta' dak li qed jiġri minn barra, jekk hiex iż-żieda fil-prezzijiet tal-enerġija, jekk hiex iż-żieda fil-prezz tal-fuels, jekk hiex iż-żieda f'materja prima li hija meħtieġa lokalment anke l-loti ta' ċertu servizzi, hemmhekk li għamilna kien li ma nżidux ma' dak il-piżijiet. U kif għamilni din? Billi għamilna budget wara budget mingħajr taxxi ġodda. Mela hemmhekk dak li kien fil-kontroll tagħna, jiġifieri li ma nżidux it-taxxi għamilnieh. U t-tieni wieħed, it-tieni prinċipju li tlaqna bih ukoll minn Marzu tal-2020 kien li nwiżnu lin-nies. Ukoll qed inwiżnu bis-saħħa u b'saħħa kbira lin-nies. Imma ngħidlek li kien l-aqwa investiment li stajna nagħmlu. Imma li hu ċert u żgur u dan numri juruh li investejna bis-saħħa fin-nies biex inwiżnuhom u ma nħalluhomx jerfgħu il-pis huma u l-pis refgħu kollu il-gvern. Semmejt iż-żieda fil-prezzijiet tal-enerġija. Massiva. Jiġifieri jekk tara l-prezz li bieħed tiżdied il-prezz tal-gass. Tara ġimgħa wara ġimgħa, kultant anke f'ġimgħa waħda għal diversi drabi li l-prezz b'mod stratosferiku li tela, kważi jaqmed l-aħħar kunsill li kellna Ewropew, meta tibda tara l-presentations li kellna u l-grafs ta' kif qed jiżdied il-prezz tal-gass, il-prezz tal-provvista tal-elettriku, tixxokja ruħek. U hija impressjonanti tara anke meta tħares lejn l-aħbarijiet ta' barra tara n-nies qed ikollhom jażlu bejn l-affarijiet essenzjali jew jekk isaħħnux djarhom f'dawn ix-xhur kisħin. Preċiż u dak li ma ridniex li l-poplu tagħna jkun kostret li jagħmel li jiġi ikollu jieħu dat tip ta' deċiżjonijiet. U kif għamilni din? Fuq żewġ binarji. L-ewwel net billi ipproteġejna dħul. U kif għamilni billi proteġejna dħul? Billi daħħalna l-weight supplement. Mela hemmhekk garantejna l-impjieg tan-nies u garantejna dħul tagħhom. U t-tieni mod kif ipproteġejna lin-nies kien billi rajna li nrażnu kemm jista' jkun l-ispiża tal-infiq tagħhom. Nerġa' nsemmi l-prezz tad-dawl. Li żammejnieh stabbli jfisser li mollejniex. Il-prezz tal-fuel fil-pjan ta' reġenerazzjoni ekonomika mhux żammejnieh stabbli imma raħħasnieh. U żammejnieh f'dak il-prezz irħis, illum jiġifieri jekk tara b'x'qed jiġri f'pajjiżi oħra għandek il-prezz tat-taxxi, il-pis tat-taxxi li huwa tiela. Għandek il-prezz tal-enerġija li huwa tiela mhux biss huwa tiela qed jirrifletti ruħu fil-kontijiet li ħallas il-konsumatur. Jekk huwa l-prezz tal-fuel, ftit ilu kont fi Brussell. Prezz tal-fuel 171 il-litru. Id-diesel? Għabek jiet 121 il-litru. Id-diesel? 50 cents il-litru differenza. Dawn huma realtajiet x'qed jiġri madwarna. F'pajjiżna illum meta għadna f'pandemija għandna l-inqas pis tat-taxxi li kellna fl-istorja ta' dan il-pajjiż. Illum għandna l-orħos diesel fiż-żona euro.
Illum għandna l-orħos prezz tal-elettriku fiż-żona euro. Issa tgħid li ma daw ġew waqgħu mis-sema dal-prezzijiet ġew b'kombinazzjoni? Assolutament le. Il-pista taxxi żammejn baxx b'deċiżjonijiet illi ħadna. Il-pista l-enerġija rnexxilna nżommu baxx għax intervjenejna b'mod aggressiv fejn kellna nintervjenu biex inwiżnu lin-nies. Il-prezz tal-fuel żammejn baxx għaliex fost oħrajn kif jaf kulħadd naqqasna l-prezz, naqqasna l-pis tad-dazju u s-sisa fuq il-fuels. U bekk irnexxilna nżommu l-prezz mill-pompa dak illi kien wara li konna diġà raħħasnieh b'7 ċenteżmi l-litru s-sena li għaddiet dawk huma ir-realtajiet imma id-domanda loġika se tkun issa kif se nsostnu l-kupru ekonomiku. Wara tant xhur nappoġġjaw lin-nies, ġifieri ħankunu issa daqs se nkunu diħlin fit-tieni sena ta' appoġġ finanzjarju li se nkunu qed nagħtu lin-nies u appoġġ finanzjarju b'saħħtu sa nitkellem ftit aktar il quddiem dwar in-numri ta' xtajna bħala appoġġ in-nies. Issa d-domanda tiġi kif se sostni dak l-irkupru. Billi tinċentiva l-investiment, sempliċi ħafna. U kif tinċentiva l-investiment? Billi tibqa' ddaħħal il-fiduċja fin-nies biex jibqgħu jinvestu. U tgħidli f'dan l-aħħar jiem kelli esperjenza vera sabiħa li minkejja il-pressjonijiet tal-pandemija tisma' sidien ta' negozji illi jiġu jkellmuk jgħidulek isma' vera kellna xhur diffiċli ma aħna bqajna għaddejjin fl-investimenti tagħna u kellna mumenti tajbin ħafna wkoll is-sena l għaddiet. Di verament xi ħaġa li tieħu pjaċir tismagħha u jgħidulek grazzi għal weight supplement, grazzi għall inċentivi bħat tnaqqis fit-taxxa ta' trasferiment tal-proprjetà, grazzi għal numru ta' inċentivi oħra li għamilna illi żammew il-fiduċja fin-nies. U x'qed jgħidulna wkoll qed jgħidulna n-nies illi qed jaraw partikolarment is-settur tan-negozju illi qed jaraw ukoll sena tajba li hija ġejja. Ġifieri dis-sena hemm prospetti li huma sbieħ ħafna. Għalhekk irridu naraw saħna bħala gvern ukoll li niżguraw li dak il-mument sbieħ li għexu ħafna negozji s-sena li għaddi dis-sena rriduhom li jkunu waqwa. U ikunu waqwa billi nibqgħu iffukati fuq il-ħidma tagħna, nibqgħu nkunu gvern li huwa pro-market, nibqgħu nagħtu l-inċentivi kull fejn hemm bżonn u li nibqgħu inwiżnu sakemm hemm bżonn. Ftit tal-ġimgħat ilu ħabbarna deċiżjoni dwar il-weight supplement. Issa kissemili għodda importanti, l-aktar għoddanz importanti li bija żammejna għal dan il-pajjiż miex il-qudiem fl-eqqel momenti tal-pandemija kien il-weight supplement. Di mhux qed ngħidha jiena, di jgħidu ilek in-negozju kollha. Kull negozju li tkellimt miegħu jgħidlek illi kieku ma kienx għal weight supplement kien ikollhom ikeċċu l-ħaddiema. Li kieku kien ikollhom ikeċċu l-ħaddiema l-irkupru ekonomiku ma kien jimmaterjalizza ta' parti mbagħad il-tkissir tal-kwalità tal-ħajja tal-impjegati għax impjegat li imdorri bidħul mill-impjeg tiegħu u li f'daqqa waħda spiċċa mingħajr dħul ara x'pressjonijiet kien se jkollu. Taf kemm salvajna bil-weight supplement Colin? Il-workforce tas-settur privat salvajna kważi nofsa. Jiġifieri li ma kienx għal weight supplement, kalkolu studjat li għamilna, kien illi madwar nofs il-workforce fis-settur privat mingħajr il-weight supplement kienet titlef ix-xogħol tagħha. Ara x'konsegwenza massiva kien ikollna u negattiva fuq il-pajjiż. Illum minflok għandna l-inqas rata ta' qatt. Ekku, u li kieku ma għamilniex il-weight supplement dak id-tbassir infakkar taktar minn 50,000 ruħ qiegħda kien jimmaterjalizza. Dak ma kienx tbassir fieraħ, l-ewwel ma kienx tbassir tal-gvern ma kien tbassir t-esperti indipendenti li m'għandhom ebda affiljazzjoni mal-gvern. Imma dak id-tbassir li ma kienx għal midil miżura partikolari tal-weight supplement kien jimmaterjalizza. U x'inhi d-deċiżjoni li ħadna llum? Deċiżjoni hija li dak il-weight supplement jiġi estis sal-aħħar ta' dax-xahar, jiġifieri sal-aħħar ta' Jannar. Imma x'qegħdin naraw ukoll għax imbagħad tkun realistiku u tkun intjun ma' dak li qed jiġri on the ground u x'qed jiġri fis-suq. Qed naraw pereżempju li s-settur tat-turiżmu vera li bħalissa dejjem jgħaddi mix-shoulder months, imma dis-sena huma shoulder months aktar absin minn dawk ta' snin ta' qabel minħabba il-fatt li għandek il-travel huwa bażikament qed jiġi disrupted bħalissa. U allura d-deċiżjoni illi ħadna hemmhekk ukoll hija li huwa meħtieġ li nibqgħu nieħdu d-deċiżjonijiet meħtieġa u li l-għajnuna fil-forma tal-weight supplement neċessarjament tittestendi lilin minn Jannar ta' din is-sena. Ma jkunx jagħmel sens li tirtira għajnuna f'mument kruċjali. Issa hemmhekk jidħol l-aqal tagħna li kif tlaqna f'Marzu tal-2020 niftakarni meta nidejna it-tieni pakkett finanzjarju ta' assistenza. Kont semmejt il-war chest u għad kemmu importanti li tlaqna b'dal war chest mimli. U li dak li hemm ġo fih li blaqal tal-Gvern Laburista iġġemma tul is-snin
nonfquh b'mod kalibrat. U dejjem edna di mhux se tkun sprint imma se tkun maratona u hekk ġara għax wasalna t-tieni sena tal-pandemija. Issa bil-fatt ukoll li kellna rkupru ekonomiku b'saħħtu, dak il-war chest dbatta l-biċċa ma reġantela wkoll. U allura dak qed iġibna f'qagħda lillum għaliex in-negozji tagħna nemmnu li għad għandhom bżonn li nwiżnuhom, qegħdin f'qagħda li nwiżnuhom. Ma ġejniex darna mal-ħajtur u qed ngħidu bil-fors irdu naqtaw lajnuna x'm'għandniex alternattiva, nemmnu li dik lajnuna da meħtieġa. U għandna l-mezzi finanzjarji biex nistgħu nagħtuha u se nagħtuha. U xtajna bħala għajnuna? Ħanitkellem xtajna sissa. Fajnuna diretta lill familji tagħna. 1500 miljun euro lin-negozji u lill familji biljun u nofs euro fajnuna diretta. U xtajna mbagħad fajnuna indiretta. 2 biljun u nofs euro oħra nitkellmu dwar loan moratorja u self garantit. Mela, meta tara l-pakket komplessiv tajnuna 4 biljun euro. Dak li tajna aħna minn Marzu tal-2020 sissa. U ma nużax il-kelma tajna x'miex l-aqwa kelma, investejna. Għaliex fl-aħħar mill-aħħar dak il-flus kienu qegħdin hemmhekk blaqal tan-nies, blaqal tan-negozji tagħna li ħadmu u ħallsu t-taxxi mhux bħal ħadd ieħor, jiddispjaċini ngħid, blaqal tal-ħaddiema tagħna li kienu biżla u kontribwew biex dal-pajjiż mexa ħafna u ħafna l-qudiem mill-2013 il-qudiem. U dik kienet il-bażi li bija stajna nibqgħu mixin il-qudiem minkejja dal-mumenti diffiċli li għaddejna minnha u llum dad-deċiżjonijiet qed noħduhom f'kuntest fejn mhux forsi kif konna din noħduhom f'Marzu f'April ta' senilu, fej ridna naraw dejjem konna ngħidu l-kelma li we have to keep afloat. Llum bil-kontra, llum id-deċiżjonijiet qed noħduhom biex nixprunaw iktar, insaħħu iktar l-irkupru ekonomiku. U allura hemm differenza hemmhekk ukoll enormi. U l-vaċċin jerġa' hemmhekk kontributur ewlieni f'dal approach differenti fil-waqt li qabel konna nitkellmu irridu nżommu afloat. Illum qed nitkellmu ejja ħankomplu nimxu l-qudiem bis-saħħa fl-irkupru ekonomiku imma ma rridux ninċentivaw id-dipendenza u dik xi ħaġa li tbeżżani kolli nistar. Li b'xi mod jew negozji jew familji jiġu dipendenti fuq il-weight supplement. Dik xi ħaġa li ma taqbel għal ħadd. U għalhekk l-inċentiv tagħna issa, l-xprun tagħna jrid ikoll li ninċentivaw l-innovazzjoni u l-bżulija. U għalhekk li ħadd pjaċir f'dal aħħar ġranet għadha qasalqet is-sena kienet bdejt nirċievi inviti minn sidin ta' lukandi biex ninawguraw investiment ġdid. Toħu pjaċir għax xi fisser, mhux l-investiment waħdu tara l-fiduċja għaliex f'mument ta' pandemija baqgħu jinvestu fis-saħħa fil-lukandi tagħhom. Imma taraw koll qed jaraw prospetti sbieħ. U dak li rridu aħna li d-dipendenza irridu niskoraġġuha kompletament u ninċentivaw il-bżulija u iż-żmien sabiħ li ġej. Nemmen illi ġej żmien sabiħ. Iva. Ġej żmien sabiħ għaliex bħala poplu, mhux bħala gvern biss, bħala poplu, bħala soċjetà sħiħa. Ħedimna bil-għaqal, konna kawti, ma konniex arroganti mal-virus, fimna kemm l-affarijiet setgħu ħadu twist negattiva li kieku ma konniex bil-għaqal, imma nemmen ukoll li konna kalibrati fl-approach, jiġifieri kien hemm approach li kien wieħed bilanċjat. U hekk xtaqt nagħmel appell żgħar lil sħabi li msieħba soċjali. Nifhem li ċirkostanzi ġodda jġibu realtajiet ġodda magħhom, jiġifieri jekk qed nitkellmu nhar it-tnejn li għadda, kellna it-tnaqqis fil-perjodu ta' kwarantina. Kellna l-kwarantina li ma baqgħetx obbligatorja għal secondary contacts f'każijiet partikolari. Hija realtà li kull deċiżjoni li tieħu tħalli effett li wieħed irid jaddatta għalih. Ma kien hemm fattur ewlieni minn Marzu tas-sena l-oħra, anzi minn Marzu tal-2020, kien hemm fattur ewlieni li għenna biex nimxu l-qudiem, id-dialogu li dejjem kellna. Jekk aħna qed nitkellmu fih dan l-MCSD meta fassalna id-diversi pakketti ta' għajnuna finanzjarja, meta ġejna l-irkupru ekonomiku, meta ġejna l-budget. Id-dialogu hemmhekk għen lil dal-pajjiż li jkun qaqgħodxa u jimxi l-qudiem. Informat ukoll li fil-jiem li ġejjin hemm numru ta' diskussjonijiet fih dan l-Employment Relations Board li jarbi. U hemmhekk nagħmel dan l-appell nerġa' id-dialogu hija impoġġu madwar il-mejda nibqgħu nitħattu ma' xulxin, soluzzjonijiet insibuhom f'kull ċirkostanza, però jibqa' element ewlieni u nixtieq nagħmel dan l-appell lill-imsieħba soċjali kollha biex jibqgħu jaċċennaw fuq l-importanza tal-vaċċin. Nerġa' ndur għal dak li kont qed nitħadded dwaru ftit tal-ħin ilu. L-importanza tal-vaċċin f'dal mument hija kruċjali aktar minn qatt qabel. Għaliex kruċjali li fil-jiem li ġejjin nibqgħu mixjin bil-mod kif aħna anzi aħjar
anzi aħjar, kollox jibqa' dipendenti fuq kemm in-nies jibqgħu jikkonkorru jekk hux għad-dożi inizjali tal-vaċċin jekk hux għall-booster dose jekk hux it-tfal li jingħataw it-tilqima tagħhom, minn tlaqqam m'hemmx dubju li se jkollu l-ħajja tiegħu iktar faċli. Dik hija r-realtà li ma nistgħux naħarbu minnha. Imma mbagħad, dis-sena x'se tkun? Se tkun sena fejn irridu nkomplu nkattru x-xogħol, irridu nkomplu nkattru l-investiment, nkomplu nkattru l-fiduċja li hemm f'pajjiżna. Sa kif tagħmilha dik? Tagħmilha billi ikun gvern naċċan li jaħtaf kull opportunità li tiġi qudiemu. U nemmen li għandna dik il-kwalità ta' grinta illi kull opportunità li nsibu qudiemna niġru warajha, naħtfuha u nġibu għan-negozji tagħna, u għall-familji tagħna, u għal kull min jaħdem b'tant dedikazzjoni u bżulija ta' kuljum. Tagħmilha ma xi kollok pjan. U x'inhu huwa l-pjan għal din is-sena? Il-pjan huwa dak li ħabbarna f'Ottubru li għadda. Il-budget għal din is-sena huwa pjan ambizzjuż, pjan li minkejja li din leġislatura fadlilha biss 5 xhur, fadal ħafna u ħafna x'inwettqu minnu. Fil-fatt semmejt il-budget, qed naraw numru ta' miżuri li diġà qabdu jidħlu fis-seħħ. Kemm ser ikunu utli dawn fil-irkupru ta' pajjiżna? Ħafna. Issa nfakkar ftit ukoll li dak il-budget x'qalulna kienu, qalulna ra se tfassluh, se tħabbruh imma mhux se tapprovawh. Hekk kienu qalulna l se tmorru tiġru taħarbu għal elezzjoni bikrija. U aħna tkellimna konna differenti għadna qed infassluh il-budget, se nresquh, se napprovawh u se nimplementawh. U hekk għamilna. Għaliex meta titkellma lill-poplu, il-kelma lija hija kuntratt sagrosant man-nies. X'inhu huwa dal-budget? Budget li fih l-akbar investiment fl-edukazzjoni, l-akbar investiment fl-ambjent, l-akbar investiment fis-saħħa, l-akbar investiment forsi l-iktar settur għal-qalbi fis-servizzi soċjali. U mis-servizzi soċjali kollha mbagħad terġa' l-iktar parti li forsi terġa' għal-qalbi għal-doppjament hija fejn jidħlu l-pensjonanti. Kif se nwiżnu lill-pensjonanti. U x'rajna? Għall-ewwel darba f'dal budget f'dis-sena in-nefqa, anzi l-investiment fil-pensjonijiet se jkun ta' €1 biljun l-ewwel darba. Fejn aħna se nkunu qed noħorġu €1 biljun f'pensjonijiet. Ninvestuhom fil-pensjonanti tagħna. Dik hija r-realtà. Issa pensjonijiet bdew f'dal-aħħar ġimgħat jaslu biż-żidiet li ħabbarna fil-budget. Imma xi fisser dal-budget? Mhux l-ewwel budget li qed inżidu l-pensjonijiet, da 7 budget konsekuttiv li fejn qed inżidu l-pensjonijiet is-7 budget konsekuttiv. Se nkunu qed nofqu dis-sena waħda iżjed f'pensjonijiet €24 miljun. Imma ħa nagħmel paragun iktar interessanti. Aqbad l-2013 u aqbad illum. Pensjonant taf kemm ħajkun qed jirċievi iżjed fis-sena fil-pensjoni tiegħu €1,700. Dik hija r-realtà. €1,700 żieda fil-pensjoni kumparat mal-2013 f'medda tant qasira ta' żmien. U għalhekk li meta inħtart f'Jannar tal-2020 mexxej tal-Partit Laburista u Prim Ministru, messaġġ kien wieħed konsistenti. Nibnu fuq it-tajjeb li kellna u kellna ħafna u ħafna tajjeb fejn seta' sar differenti, naħdmu biex nidrittawh. Dak kien il-prinċipju ewlieni. Insemmi pensjonijiet nerġa'. Ħadd ieħor dawk li tant huma kritiċi tagħna qabel l-2013 niftakru x'kienu għamlu friża fuq il-pensjonijiet aħna mhux talli neħħejna dik il-friża talli il-ftaħir tagħhom kienu jgħidu għax qed nagħtu żieda mbagħad kienu qalu tajna żieda fil-pensjonijiet daqslu li tal-ħajja kienu qalu meta iddeċidew li jneħħu l-friża fil-pensjonijiet aħna iż-żieda tajnija kważi 3 darbiet li tal-ħajja, dik id-differenza. Jien fil-waqt li ħadd ieħor qal aħna żidna mbagħad konna l-pensjonijiet daqslu li tal-ħajja. 3 darbiet iżjed dik id-differenza. Id-differenza bejn minu kritiku bejn min għalih dal-gvern kollox ħażin għal gvern li verament huwa caring u jħoss għall-pensjonanti tagħna u jrid li jtejbilhom il-kwalità tal-ħajja. U bagħad hemm miżuri oħrajn forsi inqas kbar imma daqstant ieħor sinifikattivi, ġifieri jekk insemmu miżuri oħra li jidħlu fis-seħħ għandek iż-żieda tal-bonus li beda jitħallas fl-2020 għal kull wilt u għal kull adozzjoni, dak huwa bonus importanti ħafna. Mbagħad għandek miżuri oħra interessanti li dawk li jieħdu l-assistenza soċjali se jkunu intitolati għaż-żieda fl-għoli tal-ħajja sħiħa. Dik hija wkoll miżura ġdida illi hija verament. U tara li l-miżuri huma targeted biex jgħinu nies differenti fis-soċjetà, ġifieri qegħdin jindirizzaw il-bżonnijiet kollha. Ekku. Imma għalhekk li tippjana, issa tippjana
tagħti l-kelma u żomma. Dak huma l-prinċipji. U meta jkollok dak il-prinċipji li huma sodi, prinċipji nsejħulhom inderogabbli, allura mbagħad tkun tista' tagħmel il-ġid tan-nies. In-nies jafu fejn qegħdin magħna u din nurejniha b'mod konsistenti bil-fatti. Fit-tfassil ta' kull budget, fil-mod kif nimplementaw il-budget, fil-mod kif nimplementaw il-manifest elettorali, la tagħtu kelma lin-nies inżommuha. U fejn kien hemm momenti li tkun oġġettiv, jiġifieri fejn ikun hemm momenti fejn hemm messaġġ negattiv, x'tgħaddi tittgħaddih għax tkun onest man-nies. U meta nemmen li meta tkun onest man-nies hemmhekk li tirbaħ il-kredibilità. Għaliex dak li huwa tgħidulhom. Dak li huwa iswed tgħidilhom li huwa iswed, dak li huwa abjad tgħid li huwa abjad, dak li huwa gris tgħid li huwa gris, u bekk li tirbaħ il-fiduċja tan-nies li tkun onest magħhom. U nemmen li dik hija karatteristika sempliċi ma tant importanti fil-min qed imexxi l-pajjiż, ikun min ikun. Imbagħad inċentivi biex nippremjaw lill-bżulija u lil min irid jaħdem. Dak huwa importanti ħafna. X'inċentivi għandna? It-twessiħ tal-in-work benefit, wieħed minnhom. In-work benefit li kienet għodda tant importanti biex daħlu n-nies fid-dinja tax-xogħol ukoll. Għaliex ma tix tippremja l-ast, tippremja l-bżulija. U din tara meta għandek poplu li inherently fiġifieri b'mod naturali huwa poplu bieżel. Il-poplu tagħna għandek dik il-kwalità sabiħa li huwa bieżel mela kull ma trid jagħti dak il-ftit inċentiv biex tinċentiva il-bżulija. U mbagħad miżura oħra li se jkollna inqas taxxi għal min jaħdem. Mela hemmhekk il-making work pay principle. Rajna li innaqsu kemm jista' jkun il-pis tat-taxxa fuq min jaħdem, mela allura l-inċentiv għal dak li jkunu ejja ħanaħdem iktar, ħajkolli iktar flus fil-but ifissru iktar kwalità tajba ta' ħajja. Imma mbagħad kif ħadħalli il-flus fil-but tan-nies għax inut li n-nies jaħdmu iżjed, jaqilgħu iżjed u tihom bejt u toħdilhom b'oħra. U dik hija xi ħaġa li aħna qatt ma ridniha. Kemm fejn jidħlu l-pensjonijiet, kemm fejn jidħol l-introjtu tal-popolazzjoni b'mod ġenerali. U semmejt aktar qabel u bil-forsi kolli nsemmiha. Fl-Ewropa llum għandek it-taxxi sparaw il-fuq. Il-prezzijiet li qed ikollhom iħallsu n-nies għall-fuels mill-pompa splodew il-fuq. Il-prezz tal-kurrent elettriku semmejt tant tajjeb inti li tittażel is-saħħan xi dar jew bej affarijiet oħra l-essenzjali jiġifieri. In-nies aħna ma ġibnihomx dik il-qagħda, dak kollu li qed jibbenefikaw minnu dħul miżjud li qed ikollhom biex qed noħdulhom laf taxxi, għax taxxi ġodda ma minniex. Laf iż-żieda fil-prezzijiet tal-fuels, għax żieda ma minniex minkejja il-pressjonijiet enormi u żieda stratosferika fil-prezz tal-fuel fuq livell internazzjonali. Laqqas ħadna ċenteżmu mingħand in-nies f'żied, ċenteżmu wieħed f'żieda fil-prezzijiet tal-elettriku. Ma dan għamilnieh għax jew stajna nagħmluh l-ewwel nett għax kellna r-riżorsi biex naħdmu. Għaliex bejn l-2013 sal-lum konna bil-aqal anka fin-nefqa pubblika. Minkejja li jgħidilna ħadd ieħor, iva konna bil-aqal fin-nefqa pubblika, konna perfetti ma konniex perfetti, kien hemm affarijiet li stajna nirranġaw, iva, u għalhekk li qed nirranġawhom ukoll illum, imma b'mod ġenerali dak kien gvern illi ħadem kemm fela ħan-nies u li jekk issaqsi lil kulħadd fit-triq illum u saqsihom domanda sempliċi. Il-gvern Laburista ġab differenza enormi fil-kwalità tal-ħajja tan-nies mill-2013 il-qudiem u r-risposta konsistenti hija iva. Kellu żbalji dal-gvern u mela ma kellux. Imma b'mod ġenerali n-nies jgħidulek li l-bidla pożittiva fil-kwalità tal-ħajja tan-nies mill-2013 illum kważi kważi Malta tat-13 sal-lum aqqas tarafa. Dik hija r-realtà. Ġifieri kemm fil-mod li nies jistgħu jinvestu f'ċertu kapriċċi sbieħ bħal safar iżjed, ħruġ f'restorants iżjed, jien naf bħal karozza aħjar jew dajsa differenti. Dawk huma realtajiet, dak x'esperjenzaw in-nies. Min kien fuq is-saffa t'isfel nett tas-soċjetà, il-foqra, ma dnilhomx il-faqar ma jeżistix, le, anzi rajna kif għamilna biex dak il-kunċett tal-faqar l-ewwel qed nirrikonoxxu li jeżistu huwa realtà u t-tieni li nindirizzawh, partikolarment minn qiegħed f'deprivazzjoni materjali li hija waħda severa. Indirizzajnihom u nemmen li llum it-titjib mhux biss fin-numri ma ir-realtà turik li dawn il-persuni li tant huma l-qalb il-valuri soċjalisti li nħadnu nemmen li qegħdin jgħixu ħajja aħjar. Ma nistax ma nieħdokx ftit għal dikjarazzjoni li għamel il-kap tal-Oppożizzjoni l-bieraħ. Dan qal li l-Gvern raqat fuq l-inkjesta pubblika dwar il-qtil ta' Defni Caruana Galizja u li se jaġixxi hu biex jagħti tmexxija tajba lil dan il-pajjiż. Xi tgħid quddiem din id-dikjarazzjoni?
ma rridx nużaw mill-ħin li għandna biex nitkellem dwar il-kap tal-oppożizzjoni, però naħseb aħjar jikkonċentra biex jagħti tmexxija aħjar lill-partit tiegħu. U biex forsi issa tant xhur wara li naħatar kap tal-partit, forsi mqar jieħu l-ewwel deċiżjoni ta' portata x'sissa għadu ma ħax deċiżjoni waħda li hija waħda ta' ċertu portata. Dik hija r-realtà. U fuq kollox forsi nista' ngħaddilu messaġġ huwa li jibda jmexxi b'eżempju. Għaliex jekk huwa nieqes minn kwalità ewlenija hija dik li jmexxi b'eżempju. U ma jmexxix b'eżempju sempliċi ħafna m'għandux l-awtorità morali li jkun eżempju tajjeb. U ċirkondat b'nies li mhumiex qed jagħtu dak l-eżempju tajjeb. Jiġifieri li jkollok kap tal-oppożizzjoni li l-bieraħ kellu konferenza tal-aħbarijiet immedjatament malli tispiċċa l-konferenza tal-aħbarijiet jiġġustifika l-evażjoni tat-taxxa. Imma issaqsini tgħid li jista' jagħmel mod ieħor ngħidlek le. Għaliex għamel hekk hu fil-passat. Issa llum għandu xi ħadd fih danu li kien wieħed minn dawk li għamluh illi għandu allegazzjonijiet li ammettihom huwa stess allura qasum allegazzjonijiet ta' evażjoni massiva ta' taxxa, mhux evażjoni ċkejknata, evażjoni massiva ta' taxxa fejn ġabar it-taxxa mingħand in-nies flok għaddija lill-istat żammandu ara kemm hija xi ħaġa serja. Tiġbor il-flus mingħand in-nies u ma tgħaddihomx lill-istat. U l-kap tal-oppożizzjoni jiġġustifikah. Forsi ngħid ħa pjaċir il-kap tal-oppożizzjoni għaliex fejn qabel kien il-prim evażur tat-taxxa fih dan il-grupp parlamentari issa ġie fit-tieni post f'dik li hija l-ġerarkija tal-volum ta' evażjoni tat-taxxa. Forsi kuntent b'dak il-fatt imma lil minn hekk. Issa ħaniġu għad-deċiżjonijiet, saqsejtni dwar deċiżjoni. Kulħadd jaf min bejn il-kap tal-oppożizzjoni u jien jieħu d-deċiżjonijiet u min jażel li ma jiddeċidi xejn qatt. Ara jekk kien xemm mument f'dawn l-aħħar xhur ta' diffikultajiet internazzjonali u lokali enormi minħabba il-pandemija, kien xemm mument li abdikajna mit-teħid tad-deċiżjonijiet u kienu deċiżjonijiet ibsin. Deċiżjonijiet li forsi ebda Prim Ministru qabel ma kellu jieħu mhux forsi żgur. Żgur, għax huma realtajiet illi kellna nieħdu l-iktar deċiżjonijiet importanti f'dal aħħar xhur imma li kienu kruċjali. Però qasirit nitkellem dwar in-nifs u qasirit niġġudika. Jiġġudikaw in-nies. U meta jasal il-mument tal-ġudizzju, dak iridu jiddeċiedu n-nies min f'kull okkażjoni li kellu ħarab mir-responsabbilta li jiddeċiedi għal min f'kull okkażjoni u kien hemm ħafna u ħafna minnhom li kienet meħtieġa deċiżjoni qiebsa u ta' responsabbiltà kien hemmhekk u ħadd deċiżjonijiet fl-interess tal-poplu Malti. Ma mbagħad semmejt it-tmexxija b'eżempju. U tgħidli aħna minna ħafna fil-qasam tal-governanza tajba biex saħħaħna dak l-aspett u għamilna bidliet leġislattivi, saħħaħna l-istituzzjonijiet imma l-ikbar bidla kienet li mexxejna b'eżempju. Ħanitkellem għal dal-aħħar sentejn. Kull min ma mexiex b'eżempju fih dan il-gvern immexxi minni, refa l-pis tal-konsegwenzi. Dik hija realtà li ħadd ma jista' jmerja. Fl-oppożizzjoni, ironikament, kellek ċirkostanzi ta' inċidenti li bdew jinqalgħu lill-kap tal-oppożizzjoni minkejja li mhumiex fil-gvern, aħseb wara li kienu fil-gvern, imma kull ċirkostanza ra kif iġġustifika. U hija ċara ħafna li ma jistax jagħmel mod ieħor. Jiġifieri ipprova jilleġittimizza u jissanzjona dak li hu illeġittimu u insanzjonabbli. Dan huwa x'qed jiġri. ċara ħafna. Aħna minkejja li qegħdin fil-gvern dejjem rajna li nibagħtu messaġġ b'saħħtu tal-mod kif issir il-governanza tajba u li nkunu aħna li nagħtu l-ewwel eżempju. Mhux nippretendu nużaw kejl differenti ngħidu lin-nies jimxu mod u aħna nagħmlu mod ieħor. Anzi, aħna nagħtu l-eżempju ta' kif għandek tmexxi. Imma mbagħad x'għamilna? Ħansemmi l-bidliet leġislattivi. Pataflum ta' bidliet fosthom insemmi bidliet li fi żmien il-Partit Nazzjonalista fil-Gvern diġà kellek deputati jew deputat partikolari li kienu tħattu dwarhom u ma ħallewhom fuq l-iskaffa. Ara qatt għamlu xi ħaġa. Aħna kellna l-kuraġġ illi badna numru ta' riformi li waslu wkoll fost oħrajn għal tnaqqis fil-poteri tiegħi. Imma fimna li kienu meħtieġa biex ikollna stat demokratiku kompatibbli ma' stat membru fl-Unjoni Ewropea u għamilnihom.
Jekk qed nitkellmu dwar il-bidliet fil-ħatra tal-ġudikatura, il-bidliet fil-ħatra tal-Prim Imħallef, il-bidla fil-ħatra tal-Kummissarju tal-Pulizija, it-tisħiħ tal-Kummissjoni Permanenti kontra l-Korruzzjoni. Pataflum ta' bidliet. Imma fuq kollox, il-messaġġ li batna ta' serjetà fit-tmexxija. Jiġifieri ma minniex bidliet leġislattivi kosmetiċi u ma akkumpanjajnihomx b'tisħiħ fl-istituzzjonijiet. Bil-kontra, l-istituzzjonijiet batnilhom messaġġar illi tridu taħdmu, ħajkolkom ir-riżorsi biex taħdmu, tridu taħdmu b'mod fair, u hawnhekk naċċenna li l-istituzzjonijiet mill-qrati għal kull istituzzjoni oħra tittaħdem b'mod fair, fejn l-uniku oġġettiv tagħhom irid ikun ir-retta amministrazzjoni tal-ġustizzja u ebda konsiderazzjoni oħra, imma l-istituzzjonijiet ħallejnihom jaħdmu, tajnihom ir-riżorsi biex jaħdmu, tajnihom l-odda leġislattiva, liġi biex ikunu jistgħu japplikawha u jġibu riżultati li huma tajbin. Saħħaħna l-FIAU li wkoll nemmen li qed taħdem mod ġust, nifhem li ikollok ċertu restrizzjonijiet iżjed li ħadd ma jieħu pjaċir bihom, imma nemmen li long term da se jkunu ta' benefiċċju sa naturalment wieħed imbagħad irid jaddatta l-kultura. Imma mbagħad il-bieraħ nisma' statement li dispjaċini ngħid mhux kelma li nħobb nużata, ma statement infantili tal-kap tal-Oppożizzjoni li jgħidlek ara dal-gvern raqat fuq l-inkjesta pubblika. U se nkun jilli nagħti s-soluzzjonijiet, fil-inkjesta pubblika qed nitkellmu dwar l-assassinju ta' Sinjura Daphne Caruana Galizia. U ngħid nuża l-kelma infantili għaliex qisu pinġa stampa, mhux qisu pinġa stampa skontu fatwali l-kap tal-Oppożizzjoni l-bieraħ li dal-gvern minn mindu ġiet pubblikata l-inkjesta numru ta' xurilu raqat fuq ma m'għamel xejn. Issa xi x'għamel hekk il-bieraħ u ħareġ bis-suppost proposti tiegħu. Għaliex jaf li dil-ġimgħa aħna ikkonkludejna il-proċess ta' konsultazzjoni wiesa li għamilna. Ikkonkludejna dil-ġimgħa, konkludejna l-abbozzar ta' liġijiet konsegwenti għall-inkjesta pubblika u fil-jiem li ġejjin se nieħdu l-proċess biex il-kumitat ta' esperti fil-settur ġurnalistiku li rrakkomandat l-inkjesta pubblika, rrakkomandat, se nkunu qegħdin inniduh mill-membri li huma stabiliti diġà dak il-bord, it-termini ta' referenza li huma stabiliti, l-abbozzi ta' liġijiet li huma lesti, issa għax il-kap tal-Oppożizzjoni jaf li se nagħmlu hekk, allura għal ma għamlu xejn u se nkun jilli nagħti soluzzjoni. Dan lob li ma jurix maturità politika. U tgħidli kif jaf, ovvju, għaliex aħna ma ħdimniex bis-sigriet, aħna ħdimna bl-aktar mod trasparenti. U ngħidlek x'għamilna. Ngħidlek x'għamilna, forsi mhux magħruf biżżejjed x'għamilna. Immedjatament wara illi ingħatajt ir-rapport tal-inkjesta pubblika, bdejt norganizza numru ta' laqat mal-familja tas Sinjura Daphne Caruana Galizia. Ma' tfal tagħha, ma' membri oħrajn ma' raġel tagħha, ma' membri oħrajn tal-familja, u kienu laqat karatterizzati b'element wieħed, rispett reċiproku. Ma qbilniex fuq kollox, kien hemm punti fejn qbilna, kien hemm oħrajn tifhimha illi ma qbilniex dwarhom, imma ir-rispett reċiproku kien dejjem hemm. U fejn ma qbilniex, iddialogajna jiena esprimejt il-fema tiegħi dwar is-suġġetti u esprimew il-fema tagħhom. Tifhimha? Imma kien hemm da dialogu importanti. U da dialogu bl-iktar mod trasparenti, jiġifieri jekk mhix l-abbozzi ta' liġijiet, kienu l-ewwel nies li għaddejtilhom l-ewwel abbozz li minn dakinhar sal-lum anka bir-reazzjonijiet tajbin tagħhom inbidlu. Jiġifieri tlaqna minn numru ta' abbozzi b'numru ta' proposti u anka sforzi l-rakkomandazzjonijiet tagħhom bidilna minnhom hekk kif għamilna wkoll bir-reazzjonijiet li tagħna l-Istitut tal-Ġurnalisti Maltin. Iltqajna magħhom darba darbtejn tliet darbiet, tajnihom l-abbozzi ta' liġi, tajnihom it-termini ta' referenza. Issa mhux neċessarjament ifisser li se nippubblikaw l-ħatra tal-bord tal-esperti u neċessarjament se jaqbel kulħadd magħna u nifhem jekk ikun hemm riservi nifhimhom. Imma li hu żgur huwa li kellna dal-proċess ta' dialogu miftuħ anka mal-IGM ġew lura bir-reazzjonijiet tagħhom, iddiskutejna wkoll tista' tgħidilna li ndumu maħna anka l-kompożizzjoni tal-bord, l-ismijiet tal-persuni ma kienitx xi ħaġa sigreta, iċċirkolajt it-termini ta' referenza u l-ismijiet tal-membri tal-bord ma' l-stakeholders kollha mal-IGM, mal-familja Caruana Galizia, ma' ħadna wkoll pariri minn entitajiet internazzjonali meta qed niġu fuq il-kwistjoni tal-liġijiet li se nkunu qed irresqu l-qudiem. Smajna x'qaltilna l-familja, smajna wkoll x'qalilna l-IGM, aħna lestejna l-liġijiet, ġifieri għandna proċess wiesa
li wassal għal liġijiet li huma innovattivi importanti ferm għal pajjiżna. U x'qalulna? L-idea tiegħi, l-idea inizjali kienet li dal-abbozzi ta' liġijiet nresquhom qudiem il-Parlament, niddibattuhom, nadduhom għal votu jiġu implementati. U qalu nisma' tistgħu tagħmlu hekk. Però l-suġġeriment tagħna huwa li taqbdu dak l-abbozzi ta' liġijiet u tippreżentawhom lill-kumitat ta' esperti. Il-kumitat tal-esperti jagħtikom ir-reazzjonijiet tiegħu u mbagħad resquhom qudiem il-Parlament. U smajna minn dik il-feedback. U hekk se nkunu qegħdin nagħmlu, jiġifieri meta fil-jiem li ġejjin se nkunu qed naħtru formalment dan il-kumitat ta' esperti. Se ngħaddulu wkoll l-abbozzi ta' liġijiet diversi li lestejna, jagħtina dal-kumitat ta' esperti l-feedback lura tiegħu, u mbagħad dik il-feedback nikkonsidrawha flimkien mal-feedback li kellna minn stakeholders oħra u nkunu nistgħu resqu qudiem il-Parlament. Imma x'għamilna għax żgur ma naċċettax li rqadna meta aħna għandna abbozzi ta' liġijiet uħud minnhom issemm il-liġi anti-slap, jiġifieri dik il-liġi tant importanti u se tkun innovattiva u b'saħħitha ħafna. Diġà għandna mekkaniżmi fil-liġi tagħna ma se nkunu qed nagħmluha ħafna iktar robusta u nistgħu jaf inkunu l-ewwel pajjiż fl-Unjoni Ewropea li jkollna liġi b'saħħitha hekk fuq dan is-settur li qed tipproteġi lill-ġurnalisti minn attakki strateġiċi li jsiru kontrihom biex issikket il-vuċi tagħhom. Insemmi miżuri oħra li se nkunu qed nintroduċu bħaż-żieda fil-pieni għal min jattakka ġurnalist. Insemmi police unit, ġifieri unit magħmula mill-pulizija, mis-servizz sigriet kif ukoll mill-forzi armati li se tkun qiegħed hemmhekk għall protezzjoni tal-ġurnalisti. Di se jkun hemm liġi dwarha fil-prattika diġà titħaddem, jiġifieri bis-saħħa tal-ġurnalisti tal-IGM li ltaqgħu mal-Kummissarju tal-Pulizija fasslu bejniethom SOPs, jiġifieri protokoll ta' ħidma li kull fejn ikun hemm jekk hux teddida jekk hux aggressjoni fuq ġurnalist, hemm unit partikolari li tfasslet flimkien mal-ġurnalisti u li topera diġà. U jiġu jgħidulna li m'għamilniex, insemmi pereżempju wkoll il-mod kif spejjeż tar-reġistru meta ġurnalisti jiġi biex jippreżenta r-risposta tiegħu fl-ibel mhux se jkun qiegħed iħallashom. Insemmi jekk ikollok il-mewt ta' ġurnalist fil-mordi tal-proċeduri waqt l-għaddej libel, il-qorti tista' tiddeċiedi li l-libel jieqaf. Jew inkella tista' tiddeċiedi l-qorti li jekk se tħalli ħaddej ma jistax ikun hemm danni. Jiġifieri il-werrieta tal-ġurnalist jew ġurnalista li tkun ġiet nieqsa ma jiġu qatt ikkundannati għal danni. U hemm iżjed ukoll li ġiet hemm bidliet ukoll fil-Kostituzzjoni fejn qegħdin nirriflettu il-prinċipju tal-importanza tas-settur ġurnalistiku u l-protezzjoni tal-ġurnaliżmu fil-dan il-qafas leġislattiv ta' pajjiżna. U għalhekk illi naħseb il-kap tal-Oppożizzjoni l-ewwel ħaġa li jrid jirbaħ hija imqar u hija ta' kredibilità għax m'għandux. U aħjar il-bieraħ jgħid tara aħna għandna dal-proposti. Ħaddieħor nafu li ilu xhur jaħdem fuq proposti u nħabtu l-idejat mhux problema. Imma mhux jgħidlek irqadna u m'għamilna xejn għaliex jaf li l-verità hija kompletament l-opposta u mhux il-mod kif isiru l-affarijiet imma mbagħad fimni kollin ma nistennix aħjar. Għaliex kif tistenna aħjar minant xi ħadd li l-idea tiegħu tas-saltna ta' dritt jew ta' governanza tajba hija li fejn ma jaqbilx mal-istituzzjonijiet jipprova jitterrorizzhom u jikkundizzjonhom biex jagħmlu dak li jridu. Aħna ħdimna bil-kontra aħna għadna. It-tisħiħ fil-qafas leġislattiv, ġifieri fil-liġijiet tagħna, it-tisħiħ fl-istituzzjonijiet huwa biex ikollna jekk jiex il-qrati, jekk jiex il-pulizija, jekk humiex il-Kummissjoni Permanenti kontra l-Korruzzjoni, jekk jiex l-FIAU, biex daw l-entitajiet diversi li flimkien jikkomponu mbagħad il-branki diversi tal-istat jistgħu jaħdmu f'awtonomija minn xulxin, f'indipendenza minn xulxin, imma li jagħmlu check and balance fuq xulxin. Hekk jaħdmu l-prinċipji demokratiċi. Imma fuq kollox il-messaġġ b'saħħtu li batna bħala gvern kien li rridu nħalluhom jaħdmu f'serenità. U din hija xi ħaġa li l-oppożizzjoni ma temminx fiha. U nsemmi episodji kellek dil-ġimgħa episodju disgustanti li inti jkollok attakk orkestrat anka minn membri tal-oppożizzjoni, minn deputati tal-oppożizzjoni fuq l-Avukat Ġenerali. Iva, ikkritika d-deċiżjoni tagħha. Imma mhux li tattakka b'dak il-mod dirett biex inti lil din l-individwa fid-deċiżjoni tagħha li jmiss tikkundizzjona le l-oppożizzjoni m'għandix dritt daqs kif m'għandu ebda ħadd iżjed li bl-imġieba abbużiva tagħhom jikkundizzjonaw
l-istituzzjonijiet tagħna fil-mod kif jiddeċiedu. L-istess ħaġa deputat parlamentari għamilha fuq imħallef togat ftit tal-ġimgħat jew xurilu. Fejn jekk kellu riserva dwar l-imparzjalità tiegħu f'każ, il-liġi tgħidlek b'mod ċar tittamel talba biex dak l-imħallef tirrikużah tagħmilha fil-proċess innifsu. Taf inti kollin inti avukat ukoll. Le x'għamel? Mar fuq social media daw affarijiet li anke bħala avukat ħan nitkellem issa, aqqas toħlom li qatt tagħmilhom. U għandek membri avukati fl-oppożizzjoni responsabbli nies bħal Mario De Marco, qas nimmaġinah jagħmilha xi ħaġa kien ma jkollok nies oħrajn fl-oppożizzjoni u kulħadd jaf min huma avukati ġol proċess li mar b'mod verament disgustanti li tmur fuq social media u tattakka frontalment imħallef. Dawn huma realtajiet. Jużaw il-kappell ta' politiku mbagħad ukoll. Jiena mhux hekk. Mela dik mhux oħra li inti filli juża l-protezzjoni sejħilha jekk ta' membru parlamentu, mhux juża jabbuża l-kelma, għax int qatt m'għandek tabbuża mis-siġġu tiegħek ta' membru parlamentari, imma daw jaħsbu li huma nies li għandhom xi immunità minn kollox li għalihom il-liġi tapplika b'mod differenti rajnija dil-ġimgħa fuq il-kwistjoni tal-evażjoni tat-taxxa l-mod kif il-kap tal-oppożizzjoni derlu li għalihom hemm liġi diversa li tapplika. Imma x'rajn iżjed attakki l-attakk fuq l-speaker biex jikkundizzjonawh jieħu d-deċiżjonijiet kif iridu huma meta l-speaker ta' deċiżjonijiet kompletament konformi mal-liġi li tirregolahom mal-standing orders. Xrajna dil-ġimgħa? Forsi mhux mill-oppożizzjoni mbagħad l-oppożizzjoni tirkeb pocket kejken ta' nies li għamlulek attakk frontali fuq il-kummissarju tal-Pulizija Anġlu Gafa u fuq id-deputat kummissarju tal-Pulizija Aleksandra Mamu. Attakk frontali fuqhom biex jikkundizzjonawhom jiddeċiedu kif iridu huma, ma dan mhux il-mod kif jaħdmu l-istituzzjonijiet. Mela l-istituzzjonijiet jaħdmu meta l-oppożizzjoni tgħidilhom biex jiddeċiedu kif trid. Bil-kontra, u hawnhekk jiena se nkun ċar ħafna fuq dal-punt. Jien l-istituzzjonijiet se nibqa' niddefendihom u mhux se nħalli l-ħadd li jimmanipulhom li jawġilhom dirajhom biex jiddeċiedu kif iridu huma. Ħalluhom jaħdmu l-istituzzjonijiet. Nistenna ma nsib xejn problematiku li wieħed jikkritika sakemm dik il-kritika tkun fil-parametri u fil-limiti ta' dak li huwa aċċettabbli f'soċjetà demokratika, però se niddefendi bis-saħħa il-ħidma tal-istituzzjonijiet ta' pajjiżna. U għalhekk nerġa' ntenni li fil-waqt li nistenna li kull istituzzjoni taħdem b'mod fair, l-uniku għan dejjem irid jibqa' ir-retta amministrazzjoni tal-ġustizzja fil-parametri ta' dak li huwa aċċettabbli f'soċjetà demokratika, fil-parametri ta' dak li trid il-liġi, imma fl-istess waqt se niddefendi bis-saħħa lil kull istituzzjoni biex tkompli tagħmel minn dan il-pajjiżna li jkollna framework leġislattiv b'saħħtu u framework ta' istituzzjonijiet li verament jagħmlu ġieħ lil pajjiż demokratiku. Biex anka niġu biex intemmu din l-intervista dew sentejn tiegħek fit-tmexxija tal-partit u tal-pajjiż. Forsi fi ftit kliem, kif tiddiskrivihom? Privileġġ. U x'sentej kienu. Għaddew bħal-leħħa ta' berqa ma meta tara x'sentejn ta' deċiżjonijiet kienu u mumenti straordinarju x'meta niftakar iċ-ċirkostanzi ta' Jannar ma kienux faċli minħabba ċerta turbulenza politika li kien hemm. Imma ma kienx ħdej dak li seħħ f'Marzu mbagħad għaliex niftakar fl-ewwel jiem ta' Marzu diskussjonijiet surreali fil-kabinett qed niddiskutu immaġinak jekk nagħlqux Bergamo jew le. Waħda mill-ewwel diskussjonijiet li kellna kienet fuq id-diskussjoni l-ewwel waħda minn tal-ewwel net fil-pandemija, meta ħanalqu l-ajruport ta' Bergamo. Mbagħad naturalment f'medda ta' ftit ġranet minn deċiżjoni iżolata nfirxet f'numru ta' deċiżjonijiet li poġġejna bil-qiegħda u rajt element fil-kabinett hemmhekk, rajt grupp ta' nies motivati biex jaħdmu, focused u għad nisma' konna għadna ħirġin minn kontest ta' leadership. Nifokaw ħalli immexxu il-dan il-pajjiż il-qudiem, diħlin f'xhur ibsin, dik irrikonoxxejni jagħmel bidu. F'xhur li ħadd ma kien jaf se joffru r-realtà, jekk xhur, jekk snin, jekk ġimgħat li kienu se jkunu bsin konna nafu għax fil-mument li inti jalaqt ix-xater tal-ajruport u li jalaqt l-iskejjer x'tista' tagħmel iktar minn hekk. Imma poġġejna bil-qiegħda kien hemm l-element ta' għaqda u dik kienet il-karatteristika li nemmen enitna ħafna sabiex inkunu nistgħu nieħdu deċiżjonijiet importanti għal pajjiż. Konna focused, ħdimna kemm flaħna u minn daqshekk m'għandix rimors għaliex żgur li ħdimna u tajna dak kollu li stajna, sa kont perfett l-ewwel wieħed żgur li le. Kien hemm deċiżjonijiet li stajt ħadthom aħjar iva.
il-kabinet kienx perfett fid-deċiżjonijiet li ħallek, kien hemm deċiżjonijiet li stajna ħadnihom aħjar. Però mbagħad tgħid li l-enerġija tagħkom x'inhija. L-enerġija tagħna hija meta naraw l-esperjenzi tan-nies u tara kemm tista' bid-deċiżjonijiet li tieħu tagħmel bidla pożittiva jekk insemmi naf l-episodju ta' cystic fibrosis. Waħda mill-pazjenti fil-miliet saqsejta kif inhi, anzi batet li l-ewwel jekk niftakar sew. Saqsejta kif inhi awgurajtilha, għattilha x'qed tagħmel. Qalt li bis-saħħa tagħkom nista' nkun qiegħda mal-familja nikol flimkien magħhom. U jekk tgħid li kienx hemm messaġġ li għalija jagħmel daw is-sentejn ta' ħidmiebsa u sagrifiċċju all worth it kien dak il-messaġġ. Għaliex tara kemm inti mill-kariga li jkollok u l-importanti li s-seta tal-kariga, l-poter tal-kariga tużaħ b'mod responsabbli u b'mod meqjus li l-għan għandu jkun dejjem li tagħmel il-ġid tan-nies, tara kemm tista' tagħmel differenza kbira. Issa ikollok diżappunt, l-ikbar diżappunt huwa il-mod kif ġabet ruħ l-oppożizzjoni f'dal-mumenti fejn jiena forsi pretendejt ħafna wkoll, illi jirrenja l-element taqda nazzjonali. Iva f'pandemija, floti tat-teħid tal-vaċċin. Sibna oppożizzjoni kien hemm mumenti kważi tibki. F'mumenti fejn aħna nimbuttaw għat-teħid tal-booster ma tgħid messaġġ wieħed li hu wieħed ta' inkoraġġiment lin-nies biex jieħdu l-vaċċin ma jkunx hemm kważi inġibu mhux kważi jekk jkollok membru prominenti fl-oppożizzjoni tibgħat messaġġ fuq l-effikaċja tal-vaċċin, messaġġ negattiv u tgħidlek il-vaċċin mhux is-soluzzjoni, daw episodji li ma tinsihomx imma ejja nwarbuhom fil-ġemp, forsi ma tistennix aħjar minn hekk. Imma mbagħad tara x'tara, tara soċjetà sħiħa li f'dal aħħar sentej verament ammirajt ir-reżiljenza tagħha. Ir-reżiljenza tal-imsieħba soċjali, ir-reżiljenza tal-businesses, tal-ħaddiema Maltin, tal-pensjonanti u tarhom kemm minkejja forsi d-diverġenzi politiċi li jista' jkollna d-diverġenza tal-kulur politiku. Tara kemm verament b'mod ġenerali dal-pajjiż ingħaqad flimkien. Niftakar l-ewwel meetings tal-MCASD. Jiġifieri jiena niftakarhom jgħiduli kont għadni dieħla l-ewwel meetings. Tradizzjonalment dal-gvern ikollu diffikultajiet ma' di l-assoċjazzjoni, ma' din. Taflu ma sib xejn minnhom ħlif kooperazzjoni ma sibniex, kooperazzjoni assoluta. U iva kien hemm momenti fejn forsi wieħed jibda jġebbet naħa żejjed jew oħra, tifhimhom. Kienu momenti bla preċedent. Imma kien hemm l-ispirtu ta' solidarjetà. Dal-ispirtu li niftakar wieħed mill-messaġġi ewlenin kien let's get through this together. Wieħed mill-imsieħba soċjali. U hekk għamilna. Bqajna focused flimkien kull meta kellna problemi poġġejna madwar dik il-mejda ta' diskussjoni u sibna soluzzjonijiet, kien hemm momenti fejn skuntrajna, momenti fejn imbagħad tpoġġi bil-qiegħda tirrifletti u tasal għas-soluzzjonijiet anke f'meetings li damu għaddejjin il-jieli twal, imma mbagħad tara kollox dal-element ta' għaqda u dan l-element li dejjem xtaqt li nżomm b'saħħtu mhux biss fih dan il-kabinet u l-grupp parlamentari. Laqda, dejjem insistejt għall-laqda, anke meta kien hemm momenti fejn kelli nagħmel pass lura jiena biex niżgura li tinżamm dik laqda. Dejjem kont lest li nagħmilha u għadni nagħmilha. Ma mbagħad laqda fuq livell nazzjonali, ġifieri laqda jekk qegħdin f'mejda ta' diskussjoni ma' nimsieħba soċjali, dejjem rajt anke jekk hemm konflitt ejja nikkalmawh, ejja naħsbu, ejja waqfu l-meeting, nieqfu nofsija u nkomplu. U b'xi mod jew ieħor dejjem sibna da soluzzjonijiet. Il-fsem il-ftuħ tal-iskejjel kellna diffikultajiet, kellna challenges. Imma mbagħad by and large dejjem rajna kif sibna forma ta' soluzzjoni. Fimt li kien mument pereżempju fejn ħafna mid-deċiżjonijiet kellek element partikolari li qatt ma kellek qabel bħalu l-biża'. Il-biża' mill-pandemija, l-biża' tal-inċertezza. U forsi jkun ftit diffiċli biex tassorbiha l-bidu dak l-element, imma mbagħad tifhem li fil-waqt li forsi tibda tara deċiżjoni ta' msieħeb soċjali partikolari bħala esaġerata, mbagħad tibda tifhem li hemm dal-element tal-biża'. Ejja neħdu in consideration ukoll biex naslu għal dik is-soluzzjoni. U nemmel hemm ukoll rebħet il-maturità li ħadna deċiżjonijiet li jagħmlu ġej tal-pajjiż minkejja dal-momenti straordinarji, però issa dak il-passat ejja nħarsu l-qudiem. Issa nippreferi nitkellem dwar dak li ġej milli dwar dak li għadda. Għalkemm dak li għadda jkolli ngħid li tallimna ħafna minnu. Forsi ċertu żbalji li għamilna fil-bidu. Titgħallem minnhom u tgħid isma' issa fejn qabel konna ngħidu m'għandniex manual, ftakar il-manual. Dejjem kont ngħid m'għandniex manual kif nagħmlu handling tal-pandemija. Illum għandna dak il-manual u fassalni aħna stess, adattajni għal bżonnijiet tal-pajjiż. Minn żbalji li għamilna, minn tajjeb li għamilna, minn fejn konna innovattivi, pereżempju nsemmi wieħed mill fejn konna innovattivi ħafna fil-procurement tal-vaċċin. Konna vuċi
fiħdan l-istituzzjonijiet Ewropej biex aħna jkollna l-joint procurement u nkunu minn tal-ewwel jew tal-ewwel u konna tal-ewwel li ġibna l-vaċċin. Dak l-esperjenzi li tallimna minnhom. Issa il-qoddim. Dil-ġimgħa għada nibdew jerġa' ftaħ il-Parlament, għandna ħafna bidliet leġislattivi oħra xi jridu u sensiela ta' riformi li rridu nagħmluhom. Mbagħad għandna proġetti li ħdimna fuqhom li rridu ninawgurawhom, proġetti kemm tal-Gvern u hemm ukoll ħafna proġetti tal-privat illi qed nistennew id-data biex naqtaw iż-żigarella u ninawgurawhom jibdew kun jistgħu jaħdmu ma' b'mod ġenerali ngħid li dal-pajjiż għandu futur sabiħ ħafna qudiemu, nibqgħu kawti, nibqgħu iffokati, nibqgħu responsabbli flimkien, inħallu laqda nazzjonali tmexxina u nemmen iva illi dal-pajjiż għandu ħafna ħafna sabiħ qudiemu. Prim Ministru, aħna hekk ġejna fit-tmiem ta' din l-intervista, nirringrazzjak tal-li kont magħna u nixtieqlek il-ġurnata tajba. Lilek ukoll. Grazzi wkoll lilkom tal-li kontu magħna din l-intervista u segwejtuna b'attenzjoni, insellmilkom.